L-ittri tal-whistleblower b'allegazzjonijiet kontra l-MEP David Casa nkitbu fuq il-kompjuter tal-Editur Maniġerjali tal-Maltatoday Saviour Balzan ftit qabel it-8 tas-Sibt filgħaxija, lejliet li l-istess gazzetta rrappurtat il-kontenut tal-istess ittri. Dan ġie żvelat mit-Times of Malta li bagħtet mistoqsijiet lil Saviour Balzan dwar dan il-fatt u li min-naħa tiegħu ikkonferma li l-ittri nkitbu fuq il-kompjuter tiegħu u qal li għamel dan biex jipproteġi lis-sors. Fir-reazzjoni tiegħu għal din l-aħbar, il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa qal li ma jinsabx ixxukkjat minn dawn ir-rivelazzjonijiet. Dan għaliex fi kliem stqarr li kien ċar li wara l-ħidma tiegħu fuq ir-rapport tal-FIU fejn sejjaħ għall-azzjoni mill-Pulizija kontra kien se jispiċċa fil-mira. Imma dan il-livell ta' kollużjoni u fabbrikazzjoni tal-aħbarijiet u bla preċedent u m'hemm skużi għalih. David Casa kompla jgħid li din il-fabbrikazzjoni ta' stejjer bla sens mhix ġurnaliżmu investigattiv. Casa se jkompli jkommetti ruħu għal din il-kawża issa aktar minn qatt qabel. Stqarri li pajjiżna għandu bżonn ġurnalisti professjonali li jfittxu l-verità. Jaf li l-maġġoranza tal-ġurnalisti Maltin huma onesti u għalhekk jinkoraġġihom biex ikomplu bil-ħidma tagħhom. Fir-rapport tagħha, it-Times qalet li rat kopja elettronika tal-ittri li nkitbu fuq il-kompjuter ta' Saviour Balzan ftit qabel it-8 ta' filgħaxija tas-Sibt 20 ta' Ottubru u li ftit wara ntbagħtu lill-whistleblower. Dan biex l-għada l-ħadd il-Maltatoday għamlet storja kbira fuq il-faċċata ta' quddiem dwar il-kontenut ta' dawn l-ittri. L-MEP David Casa ċaħat l-allegazzjonijiet kontrih.